Ta' minn kmieni filgħodu bosta persuni nġabru fil-Belt Valletta sabiex jagħtu tislima xierqa lill-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona, patri li kien dejjem lest biex jgħin, bit-bissima fuq wiċċu u li qatt ma kien jirrifjuta li jiltaqa' man-nies. Fil-fatt mijiet kienu dawk li matul il-jum żaru l-konkatedral biex ikunu jistgħu jaraw lill-Arċisqof Emeritu espost tal-qima tal-pubbliku fl-oratorju ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, fejn viżibilment emozjonati taw l-aħħar tislima u ffirmaw il-ktieb tal-kondoljanzi. Għal-ħabta ta' nofsinhar indaqqu l-qniepen fil-knejjes kollha ta' Malta b'tislima lil dan il-patri li kien ix-xempju tal-Kristjaneżmu u wisqof twajjeb maħbub minn bosta. Imbagħad wara nofsinhar komplew jaslu aktar persuni fl-oratorju tal-konkatedral f'ambjent ta' ġabra u b'turija ta' rispett lejn Patri Pawl. Fost dawk li firmaw il-ktieb tal-kondoljanzi kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li kien akkumpanjat mis-Sinjura Elmeri Grech, kif ukoll delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista mmexxija mill-Viċi Kap Elix Perici Kalascioni. Preżenti kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello u diversi uffiċjali oħra tal-Partit Nazzjonalista. Pawlu Cremona kien ikkonsagrat Arċisqof fis-26 ta' Jannar 2007 u waqt l-episkopat tiegħu spikka bħala persuna li baqa' dejjem qrib in-nies. Imbagħad wara li fl-2014 irtira mit-tmexxija tal-Knisja. L-Arċisqof Cremona kien marriex fil-Kunvent tad-Dominikani ir-Rabat u fl-aħħar snin kien fid-dar tal-Kleru f'Birkirkara. Il-funeral ta' Monsinjur Cremona se jsir is-Sibt fid-9:30 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Iċ-ċerimonja tal-funeral se tkun qed tixxandar live net television b'xandira li tibda fit-8 ta' filgħodu. Is-Sibt huwa wkoll jum tal-luttu nazzjonali u l-bnadar fuq il-binijiet governattivi u tal-Knisja se jittajru mezz